mill-parroċċa Arċipretali, Matriċi u Santwarju ta' Żebbuġ Għawdex, nilqgħukom lilkom eżies telespettaturi ta' TVM2 f'xandira diretta mill-parroċċa ta' Żebbuġ, fejn hawnhekk wieħed mill-ulied tagħha, Monsinjur Giovanni Cefaj tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, qiegħed jingħaqad mal-komunità biex irgħod ħajr lill-Alla għaliex dan huwa l-ewwel isqof ta' din il-komunità u wkoll l-ewwel raj spiritwali għas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li tagħha Monsignur Giovanni Cefaj huwa membru. Kif ħafna minnkom ġa tafu, Monsignur Giovanni Cefaj huwa l-ewwel isqof tal-prelatura territorjali l-ġdida ta' Santiago Apostol de Huaquén fil-Peru. Huwa tassew mument għażiż li fih il-komunità dalgħodu ferħet waqt korteo li telaq mid-dar Stella Maris. Dar Stella Maris hija id-dar tal-komunità tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl hawnhekk ġewwa iż-Żebbuġ Għawdex. Akkumpanjat mill-Arċipriet il-Kanoniku Juan Sultana, akkumpanjat mis-Superjur Ġenerali u il-membri tal-komunità tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, il-familja u l-familjari, il-ħbieb u l-nies ta' din il-komunità, wasal hawnhekk akkumpanjat mill-banda Santa Marija ta' Żebbuġ. Propju minn hawn ftit ieħor l-isqof jidħol fil-Knisja Arċipretali hawnhekk li hija miżgħuda bin-nies u bil-mistednin li huma qegħdin hawnhekk biex jifirħu u jroddu ħajr lill-Alla u lil Sittna Marija. Xeni sbieħ li qegħdin naraw propju mill-Knisja ta' Żebbuġ l-irħam oniċe, kif tistgħu taraw iffokata hawnhekk fuq il-Battisteru u l-Knisja fil-korsija tagħha, unika propju għall-irħam, partikolarment l-artal sabiħ bis-simboli ta' Iżbul u l-Eneb. Il-Knisja hija armata l-festa wkoll għaliex hija l-kwindiċina ta' Santa Marija u hawnhekk it-titular huwa it-titular ta' Marija Assunta. Nixtieq inrod ħajr lil Tonio Portuguese għal PBS illi fuq inizjattiva personali tiegħu kienu li xtaq illi din iċ-ċelebrazzjoni minn Għawdex, miż-Żebbuġ Għawdex, ta' dan l-isqof missjonarju li qed jagħmel tant ġitu li se jkompli jagħmel tant ħidma missjonarja titwassal. Grazzi wkoll għal George Cicluna, Elvin Cicluna u t-tim kollu ta' CVC Media. Jiena Duncan Refalo flimkien ma' Marlene Portelli se nkunu hawnhekk sabiex inkomplu nenukom titħlu fl-ispirtu. L-ispirtu tal-mulej fuqi, l-ispirtu tal-mulej qed jistrih fuqi. Kif l-isqof wasal biex jidħol mill-ladba tal-bieb ta' din il-Knisja Matriċi Santwarju u Arċipretali, il-kor Marija Assunta, taħt id-direzzjoni ta' Maestro Franco Cefaj u Marija Cefaj qed iwassal dan il-kant. Mons Giovanni Cefaj twieled fil-parroċċa ta' Żebbuġ Għawdex, propju hawnhekk familja numeruża. Ir-reġistru tal-Magħmudija jimmarka l-5 ta' Wissu tal-1967. Isqof Cefaj daħal fis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fl-1984, propju għaliex hawnhekk kien hawn id-dar tal-patrijiet li ħadmu għal tant snin b'mod eżemplari mal-familji, mat-tfal u maż-żgħażagħ. U hawnhekk l-isqof Giovanni Cefaj bħala żagħżugħ u abbati f'din il-parroċċja ġie f'kuntatt mal-ispirtu missjonarju tal-fundatur Monsignor Giuseppe De Piro. Ku l-kant li qed jilqa' flimkien maċ-ċabċib lill-isqof iben din il-komunità, iben Malta, iben Għawdex, iben is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. L-ewwel wieħed għal din il-parroċċja u l-ewwel wieħed għall-istess Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Ekku x-xeni li juru l-isqof l-eċċellenza tiegħu Monsignor Giovanni Cefaj
Qudiemna tem l-Arċipriet kanoniku Ġwan Sultana, mbagħad l-Arċipriet Emeritus Noel Saliba, membri minn tal-komunità tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, jidher Father Norbert Bonavia, Father Joe Borch, jidher ukoll Louis Mallija tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, iben din il-parroċċa għal tant żmien superjur ta' din tal-komunità tal-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Imbagħad wara s-saċerdoti tal-parroċċa jidher ukoll li hemm Father Franchicini tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Koll tistgħu taraw is-saċerdoti li huma minn din il-parroċċa u li jaqdu din il-parroċċa. Ekku il-ferħ tal-poplu ta' tant nies illi min jaf kemm talbu u għenu lill-Isqof ċefaj propju fil-missjoni għażiża tiegħu. Is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl għandha bħala motto aħna mibgħutin minn Alla u mħaġġin mill-istess imħabba biex l-umanità ta' Kristu tiġġedded. Monsignor Giuseppe De Piro fit-30 ta' Ġunju tal-1910 jaċċetta l-ewwel membri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Fl-14 ta' Novembru tal-1921 l-Isqof japprova uffiċjalment it-twaqqif tas-Soċjetà Missjonarja li minna ġej Monsignor Giovanni Ċefaj. Fil-21 ta' Ġunju tal-1927 Brother Giuseppe Caruana jkun l-ewwel membru ta' din il-komunità li jintbagħat fil-missjoni tal-Etjopja magħrufa sewwa bħala l-Abissinja. Dan il-missjonarju baqa' hemmhekk sal-1975 sakemm mit fl-età ta' 83 sena. Jekk issa jitla fuq il-Presbiterju tal-Artal u sintendi l-Isqof se jmur quddiem it-tabernaklu u jinżel arku btejħ biex issa li daħal fil-Knisja jisellem il-Ġesu Ewkaristija. Ejjew aħna wkoll nsellmu lil Ġesu ħaj u preżenti hawnhekk fit-tabernaklu. Nadorawk Ġesu preżenti hawn u fit-tabernakli kollha tad-dinja. Interessanti li fi 17 ta' Settembru li nkompli ngħidilkom propju l-ġrajja ta' din il-familja tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl illi fija rat il-vokazzjoni ta' dan l-Isqof iben din il-parroċċa ta' Żebbuġ. 17 ta' Settembru tal-1933 Monsignor Giuseppe De Piro, il-fundatur, miet fl-età ta' 55 sena u jħalli l-soċjetà tikkumbatti tassew biex tkompli jitriq. Kemm hu providenti Alla tant li wara il-missjonarji intbagħtu ġewwa l-Awstralja kienet is-sena 1948. Imbagħad ġewwa Toronto, il-Kanada l-1959. Fl-1972 ġewwa Michigan, Detroit, ġewwa l-Amerika. Fl-1981 ukoll ġewwa il-Pakistan. Il-ħidma missjonarja tkompli fil-Filippini l-1997. Sentejn wara hekk titkompla anke din il-ħidma ġewwa Toronto, il-Kanada. Interessanti illi fl-1968 imbdiet il-missjoni tal-Peru. L-1968. Dik il-missjoni li fija ġie mibgħut dan l-Isqof, Monsignor Giovanni Ċefaj, li jimbagħad minħabba il-ħidma kbira tiegħu, l-entużjażmu tiegħu, ix-xogħol illi wettaq dan l-Isqof li ġej mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl ingħatatlu prelatura ġdida. Ifisser li intbagħat f'żona, territorju vast, enormi, li qatt ma kien hemm dioċesi, jiġifieri qatt ma kien hemm struttura organizzata tal-Knisja hemmhekk fil-Peru. U din il-fiduċja li qed tintwera lil dan il-missjonarju tfakkarna f'tant missjonarji Maltin u Awċin, laiċi, reliġjużi u saċerdoti li wettqu u qed iwettqu ħidma
indispensabbli favur l-ifqar fost il-fqar. Tassew għandna għaliex inroddu ħajr lill-Alla. Id-daq tal-arpa u il-kant li se nisimgħu mill-kor Marija Assunta tal-istess parroċċa ta' Żebuċ taħt id-direzzjoni ta' Maestro Franco Ċefaj u Marija Ċefaj ser janima din il-quddisa li qed tasrilkom hawnhekk b'mod dirett. Taraw il-mistednin distinti, l-Onorevoli Dr. Justin Caruana, il-Ministru Alawdex, is-Sindku u l-Konsilliera ta' Żebuċ, il-mistednin distinti li qegħdin hawnhekk jonoraw bil-preżenza tagħhom din l-okkażjoni flimkien mal-poplu kollu ta' Żebuċ. Iben Franġisk u Nina Ċefaj fl-1970 u attenda l-iskolja primarja ta' Żebuċ sas-sena 1976. Attenda l-iskolja sekondarja fin-Nadur Għawdex għal sentejn. Imbagħad għadda għal dik tar-Rabat sas-sena 1982. Għamel kors fl-inġinerija mekkanika f'Għawdex u fl-1984 imbagħad ingħaqad mas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fir-Rabat Malta li ma' soċjetà kienet imwaqfa minn Mons Giuseppe De Piro. Beda in-novizzjat fl-1985 fid-dar Stella Maris fi Żebuċ Għawdex u bejn l-1986 u l-1988 kompla l-istudju u l-formazzjoni tiegħu f'Londra fejn hemmhekk ħejja ruħu għall-Università u kiseb esperjenza pastorali billi ħadem f'diversi ħabsijiet u mal-persuni bla dar f'Londra stess. Mill-1990 sal-1996 studja l-filosofija u t-teoloġija fl-Università ta' Malta. Fl-1997 ordna saċerdot fil-Katedral ta' Għawdex minid Mons l-Isqof Nicol Kawki. Kompla l-istudju tiegħu fl-Università ta' Malta u fl-1999 igradwa fil-liċenzjat ta' Teoloġija Pastorali. Imbagħad inħatar direttur ta' De Piro Youth Center għal sentejn. Fis-sena 2000 meta mar l-Irlanda għamel kors fil-Clinic Pastoral Education u meta ġie lura f'Malta fis-sena 2001 u imbagħad bħala saċerdot missjonarju fil-Peru. Inħatar kappillan fl-Arċidiocesi ta' Arequipa sentejn wara. Baqa jaħdem bħala kappillan f'żewġ parroċċi diversi għal dawn l-aħħar 18 sena. Fis-sena 2010 u inħatar provinċjal tal-MSSP fil-Peru fejn serva għal 3 termini konsekuttivi. Kollox mela għamel 9 snin. F'Marzu ta' din is-sena, il-Papa Franġisku ħatru isqof ta' Peletwana u ta' Ħankanta.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Aziz Arċiprit, Dun Ġwan Sultana, eżis ħuti fis-saċerdozju, onorevoli mis-sindku ta' hawnhekk ukoll, familjari, ħbieb tal-parroċċa, huwa onur kbir għalija illi qiegħed hawnhekk biex niċċelebra din l-Ewkaristija. Verament inħossni emozjonat għaliex qatt ma kont naħseb illi xi darba ħankun fuq din in-naħħa. Ġeneralment inkunu fuq in-naħħa l-oħra u vera. U nixtieq nofri dil-qudiesa għall-intenzjonijiet tagħkom, għall-missjonijiet u nitolbu għal dawk kollha li bħalissa għaddej mument diffiċli fil-ħajja tagħhom biex il-mulej jieqaf magħhom u għall-intenzjonijiet tagħkom. Nitolbu wkoll għalhom u għall-missieri biex jistrieħu fis-sliem, nemmel qegħdin fil-ġenna iħarsu lejna mis-sema u li jinsabu ferħanin u jitolbu għalina. Biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra bil-qalb. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ta' smewit. Pace fra
nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għandna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoq ilna niksbu il-wirt li inti wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għannew tifħir ta' missirijiethom. Nisimgħu l-ewwel qari meħud mill-ktieb tal-Erf. Kif inti kastigajt l-edewwa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna għalik. Qari mill-ktieb tal-Erf. Dak il-lejl tal-ħelsien tħabbar minn qabel lill-missirijietna biex wara li jarfu sewwa f'liema wediet emnu aktar iqawwu qalbhom. Il-poplu tiegħek stenna il-ħelsien tal-ġusti u l-qerda tal-edewwa tagħhom. Għax kif inti kastigajt l-edewwa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna għalik. L-ulied twajba tal-ġusti offrew sakrifiċċju bil-moħbi u l-kol fema waħda għadu għal-liġi ta' Alla li l-qaddisin tiegħek jaqsmu xorta bejnietom kemm il-ġid u kemm id-deni. Għalhekk minn qabel għannew tifħir missirijietkom u din hija l-kelma tal-mulej. Responsoriali. Mulej, intarbilni u tarrafni. Flimkien. Mulej, intarbilni u tarrafni. Intaraf bil-bot sibijiet
il-fidi hija l-pedament ta' dak li għandna nittamaw. Nisimgħu it-tieni qari meħud minn littra lil-Lut. It-tieni qari. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla. Meta dan qallu biex imur fl-art li kien se jagħtih b'wirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fl-art imweda qisu barrani f'art barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrita miegħu tal-istess weda. Għax hu kien iħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod lill-imgħallem u l-bennej tagħha u Alla. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abraham joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini, sewa sew dak li kien ħa il-wedid. U li hu Alla kien qallu, min Iżak int qatt ikollok nisel, u għafem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-imwewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Waqt li l-ġemgħa ħadqum bil-wieqfa għall-kant tal-Alleluja, sejrin nisimgħu il-kelma ta' Alla fejn Ġesu ser jgħidilna biex nisru u nkunu ppreparati għal meta jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom inħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li jew jitħażen iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Kunu għafu dan, illi kieku sit id-dar kelli jkun jaf x'in ikun ġej il-ħalliel, ma kienx se jħalli lil min jinfiddu l-ħajta daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija
li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Ser nisimgħu issa l-omelija mill-eċċellenza tiegħu Mons Giovanni Ċafaj. Onorevoli Justin Caruana, membri parlamentari, Aziz Arċipriet, ħuti fis-saċerdozju, familjari, tzijiet li tinsabu hawnhekk, ħbieb u żebbuġin aħwa. L-ewwel nett għandi istruzzjonijiet severi biex ma għandhomx fil-pritka. Allura ħankun ħafna fil-qosor minħabba ċ-ċirkustanzi. Min qalbi nixtieq nirringrazzjakom ħafna għal din il-welcome, din il-merħba kbira illi għamiltuli. L-ewwel nett bħalissa għadni qiegħed ftit taħt xokk. Ġismi għadu ma jistax jifhemx qed jiġri. Il għaliex 3 ilu kont qiegħed inżur wieħed mis-saċerdoti tiegħi fejn qiegħed 4700 metru il fuq mill-ilma baħar u fejn it-temperatura kienet ta' 15 grad taħt iż-żero. U tiġi hawnhekk tistgħu timmaġinaw kif jinsab roda waħda dan il-ġisem. Però inħossna ħafna emozjonat, inħossna ħafna kuntent, il għaliex taħt kull dettall żgħir, taħt kull tbissima, taħt kull preparament sa mill-iċken sal-akbar wieħed inħoss illi hemm ħafna mħabba. U dik hija illi tagħmel id-differenza kollha fil-ħajja. L-imħabba. U minn qalbi nixtieq nibda minnek, Aziz Arċipriet, grazzi tal-imħabba tiegħek, ta' din il-preparazzjoni kollha illi żejjint it-tempju, din il-Knisja sabiħa li ħriġt lill-Aziża tagħna Omna Marija Santissima Assunta għal din l-okkażjoni. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil kull wieħed u waħda minnkom għal dawn il-preparazzjoni il għaliex vera nħossni kuntent u nħossni kif jgħidu bl-Ingliż at home, nħossni d-dar. Mhux għax biss qiegħed iż-żebbuġ imma qiegħed fostkom. U ta' din il-preparazzjoni kollha. Darba Madre Teresa kienet qed timxi fit-toroq u kien hemm moribond li qed imut, raġel fl-aħħar momenti ta' ħajtu, kien ġismu pjaga waħda. Madre Teresa l-lum hija qaddisa niżlet arkubtejja ma' ġempu, bdiet iddewwieħ, refetu u bdiet sejra ma' sorijiet lejn id-dar biex tagħtih l-assistenza li kellu bżonn u biex ittih mewta b'dinjità. Resaq wieħed perjodista lejja u qalla Madre, għalla kieku li tuni $1,000,000 ma nagħmlux dan ix-xogħol. Ma nagħmlux. Għax inħares lejh biss ukoll nibża. U qaltlu għamed dritta u qaltlu anqas jien ma nagħmlu għal $100. Ma nagħmilx din il-biċċa xogħol li niġbor bniedem pjaga waħda mill-art u nieħdu fid-dar tiegħi għal $1,000,000 ma nagħmlux. Imma l-imħabba iva, għall-imħabba lesta illi nagħmel kollox. U jiena nħoss illi din hija sejħa tagħna ta' kull wieħed u waħda minna imsejħin biex inħobbu. Imsejħin biex inservu wieħed lill-ieħor.
u nservu lill-Alla, u nservu lill-Omna Marija li tant hija għażiża u li tant hija maħbuba minna billi nħobbu lil xulxin. Dik hija ħaġa illi l-mulej ġabar l-Evanġelji kollha, ġabar l-Iskrittura kollha, ġabar il-kmandamenti kollha, u meta wieħed qallu li ma hu l-ikbar kmandament x'għandi nagħmel jiena. Ġesu mar fit-triq il-qasira u qallu isma' jekk tixtieq inti vera tkun bniedem ta' Alla li tħobb lill-Alla, ħobbu b'qalbek kollha u servi l-proxmu tiegħek. Dak huwa l-kmandament. Illum l-istedina tagħna tal-fidi l-ewwel li smajna ta' Abraham hija stedina illi l-fidi tagħna hija dik illi tibdilna. Il-fidi hija dik li timbuttana l-qoddim. Il-fidi hija dik illi timlina b'din l-imħabba, anke jekk umanament ma nħossux biss dan l-ispirtu. Imma l-fidi hija li tinspirana, illi tenna nħarsu l-qoddim, anke fil-momenti diffiċli, anke fil-momenti diffiċli tal-ħajja tagħna. U nixtieq hekk l-Evanġelju tant sabiħ tal-ġurnata tal-lum naqsam magħkom ħsieb żgħir illi jgħid l-isbaħ mewta fil-ħajja tal-bniedem, l-isbaħ mewta għal persuna hija ta' dik jew ta' dak illi jgħix ħajtu kontinwament lest biex jagħti lura lill-Alla dak li sellifna, il-ħajja. Ġesu dak li jgħidilna llum, kunu preparati. Torbtux qalbkom ma' din id-dinja. Ħobbu lil xulxin, servu wieħed il-ieħor. U din hija xewqa tiegħi bħala missjonarju u anke bħala isqof, kif għażiltu ukoll it-tema tal-episkopat, kunu uru l-ħnina kif inhu ħanin magħkom issirkom. Il għaliex dik hija li tatina lilna xi ħaġa tant għażiża, tant sabiħa, li tagħmilna umani, li kapaċi nħobbu. Jeżistu ħafna kreaturi fid-dinja. Però il-bniedem huwa l-unika kreatura, l-unika ħolqien li kapaċi jħobb u li kapaċi jirċievi l-imħabba. Il-kelma ta' Alla, il-fidi, hija dik li timbuttana l-qudiem meta nħossuna għajjejna nħobbu, għax mhux faċli li tħobb. Nixtieq nirrakkuntalkom ħafna stejjer, però l-kien ma jippermettix. Niftakar waħda mill-istedin li għamlu li mort inżur raħal, kien ilna għaddejjini u saċerdot ieħor 5 sigħat immaġinaw lejja, it-toroq huma l-aktar perikolużi fid-dinja, triq imħafra ġol-muntanja mhux tani le fil-ġemb tal-muntanja, xi tħares l-isfel tgħidlu mulej tiegħi walla tiegħi. Kna hawnhekk nispiċċa r-rużarju nibdieħu nispiċċih jienu nieżel, għax tant hemm font u dort fuq il-qassis qedlu hawnhekk trid tiġi rara ġenerali. Vera? Għalli hekk u fader għalli qabel niġi dejjem inqer. Għaliex hemm ħafna perikli, però għalli mħabba nagħmluha. Wasalna fir-raħal, wasalna ftit kmieni, u n-nies stednuni tawni peress li kienet f'dan ir-raħal qed ngħidilkom ħafna kesħa, ġabu li tazza għamlu ftit weraq ma nafx xiex u jitfgħu naqra misħun fuqu, u l-ilma ma kienx molli. U hemmhekk ma jkunx molli l-ilma, naħseb tistgħu timmaġinaw minn xiex tgħaddi. U kelli l-qoddisa. U bdejt il-qoddisa u wara 5 minuti l-uġieħ li bdejt inħoss. Wara l-qoddisa ringrazzajt il-bambin li l-baklu baqa' sħiħ għax bl-uġieħ li ħassejt. Però ngħidilkom għafastu b'qalbi qedlu mulej jagħtini l-għajnuna ħan nispiċċa din il-qoddisa u nagħmlu bl-imħabba għal dawn in-nies. Il għaliex huma ħarġu msika f'dik il-kesħa xi tmiss dejn ta' tfal. Isek qbad ġebla, tant il-ġilda tagħhom hija xirfa, bid-dbatija, wiċċhom maħruq, id-dbatija tan-nies kieku nibda ma nispiċċax. Nixtieq ngħidilkom hekk, grazzi tal-imħabba. Il għaliex dik hija li meta jaraw lilna l-missjonarji u jistaqsuna kif ġejtu mill-Ewropa. Aħna kollha rridu mmorru hekk. Kif ġejtu hawnhekk? Imma huma għandhom il-ferħ,
għandhom id-batija vera, għandhom in-nuqqasijiet, imma nies ferħanin. Nixtieq nkompli nitlob għalihom, itolbu miegħi għalihom, itolbu għalija biex inkun isqof tajjeb, għenuni inkun isqof tajjeb bit-talb tagħkom u nitlob lil Mulej biex jixħet il-barkit tiegħu il-kol fuqna. Grazzi. Għalli biex nagħmlu għajn. L-adolescenti li din is-sena rċevew il-sagrament tal-konfermazzjoni mill-parroċċja tagħna ħalli flimkien magħhom niġbdu x-xitar u aħna wkoll nisqarru il-fidi tagħna f'Alla. Tiġħdu li xitan li anqal wi ħajjar għadnu. Temnu intom falla l-missi li jista kollox li ħala is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu il-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuħ, għam minn bejn l-umwiet u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Din hija l-fidi tagħna, din hi l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom u l-barka ta' Alla li jista' kollox tinżel fuqkom tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-offerta nazzjonali waqt il-Qoddisa kusa biex jikkomplementu l-eċċellenza tiegħu fil-missjoni tiegħu fil-Peru. Nresqu l-perdittana il-Peru. X'nagħmel? Ejjew nresqu l-perdittana lil Alla li huwa mimli fil-ħnina, għani fl-imħabba, dejjem attent biex jagħtina l-aqwa u l-aħjar. U rresqulu it-talbiet tagħna b'ħafna umiltà u b'ħafna fidi. Mulej Ġesu, nitolbuk biex titfa' l-ħarsa tiegħek fuq il-Papa Franġisku, l-isfijiet kollha, l-isfijiet ta' pajjiżna u b'mod partikolari l-isqof il-ġdid Ġavan, ħalli ma toqsu qatt il-ħila tiegħek fil-ħidma tiegħu mal-poplu tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, iqaf mal-poplu tiegħek fil-Peru u għati jissaħħa fil-ruħu fil-ġisem lill-missjonarji kollha tagħna, speċjalment lill-membri ta' Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li jinsabu jaħdmu għat-tixrid tal-Vanġelu f'dan il-pajjiż u fl-artijiet l-oħra kollha fejn jinsabu. Nitolbu. Mulej Ġesu, missi l-qalb tal-poplu tiegħek li jinsab fil-prelatura apostolika ta' Santiago Apostol de Huancane u ibad fuqu l-Ispirtu Santu tiegħek sabiex jilqa il-kelma imxandra lilu mill-isqof il-ġdid tiegħu Ġavan u jilqaħħa mhux bħala kelma ta' bniedem imma bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Nitolbu. Għat il-mistrieħ ta' dejjem lill-ġenituri tal-isqof Ġavan, French u Nina Ċefaj, li f'ħajjithom fuq din l-art fiċċew dejjem li jrabbu lil uliedhom fil-biża' qaddis tiegħek. Nitolbu. Jesus, Good Shepherd,
You sent us the Holy Spirit to guide your church and lead her faithful to you through the ministry of the successors of your apostles, the bishops. Lord, hear us. Lord, hear us. Through the inspiration of the Holy Spirit, grant to your bishops wisdom in leading, faithfulness in teaching, and holiness in guarding your sacred mysteries. Lord, hear us. Lord, as they cry out with all the faithful, Our Father, may your bishops be ever more closely identified with you in your divine sonship and offer their own lives with you, the one saving victim. Lord, hear us. Lord, hear us. God, eternal shepherd, you tend your church in many ways and rule us with love. You have chosen your servant Giovanni to be a shepherd of your flock. Give him a spirit of courage and right judgment, a spirit of knowledge and love. By governing with fidelity those entrusted to his care, may he build your church as a sign of salvation for the world. Lord, hear us. ħafna fidi illi inti se twettaqhom fil-ħajja tagħna jekk kienu ta' ġita lina bi Kristu sidna. Mal-offerti tal-ħobs u tal-inbit, nistieden lilkom li qegħdin issegwuna mid-dar sabiex toffru l-ferħ u n-niket, partikolarment biex il-Knisja Missjonarja tkompli tikber u tissaħħaħ.
ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek u wilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfaw lubna l-fuq, niżuħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna, li kif fuq il-mejda għall-ikla tal-aħħar mal-apostli tiegħu, rrid iħalli għal dejjem it-tifkira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna u offra ruħu lilek bħala il-ħarub la teba, offerta li inti l-qajta għat-tifkir sħiħ tiegħek. F'dan il-misteru meqjum, inti tajjex lil ulidek bikel li qaddishom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'dinja waħda ikun imdawwal minn fidi waħda u tkun waħda ir-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagrament hekk tal-aġeb biex nifawru bl-imħabba għal-grazzja tiegħek u nimbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jannulek qima kbira għanja ġdida u aħna mal-qtajja kollha tal-anġli inxandru intennu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej int lajn ta' għol-qudusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex min rajħ ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam,
tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħek ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. U li jiftakar fil-Knisja tiegħek li tinsab fit-tira kollha. U taf minħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqu San Mario, mas-saċerdoti u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu fit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk waqt li lna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-silizz ta' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Sirna li tismawi. Kulli tridik kif is-sema jgħaflar, ħobsna ta' kuljum matina llum. Frinna dnubitna bħal ma naħfu l-minuħa tiegħek. Daħħalniex fit-tiġrib biex neħlisna minnu. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni jatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Provinċjali. tad-dinja, enna li. Aruf tagħna tneħħi d-dubit tad-dinja, enna li. Aruf tagħna tneħħi d-dubit tad-dinja, ħatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnubit tad-dinja, ħejn jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Wasal il-ħin għażiż ta' tqarbin imqaddes fejn ser nirċievu lil Ġesu Ewkaristija, Ġesu ħaj.
Nistieden lilkom illi qed issegwuna mid-dar sabiex f'dan il-mument tagħmlu tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, maħbub tiegħi, jiena nemmen li inti tinsab ħaj fl-ostja mqazza. Ma nistax nirċevik sagramentalment fis-sider tiegħi. Nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok dejjem iżjed, irrid inħobbok fuq kollox. In
Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Ċellenza, l-preżenza tiegħek tkompli żejjed mhux biss dan it-tempju, imma jekk iż-żebbuġ huwa magħruf għal ġmiel tal-oniċe tiegħu, jekk iż-żebbuġ huwa magħruf għat-toma bnina tal-melħ tas-salini tiegħu, jekk iż-żebbuġ huwa magħruf għal finezza tan-nistielġa u l-insiġ tiegħu, jekk iż-żebbuġ huwa magħruf għal ġmiel fit-tinqix tal-ġebla, imma l-iktar illum dak li jagħmel liż-żebbuġ sabiħ huwa int, għax inti l-ewwel iben ta' din il-parroċċa li l-mulej għażlek, sejjaħlek, ikkonsagrak u tak il-mirja tas-saċerdozju u qed jibatek sabiex ixxandar il-kelma tiegħu lill-ġnus, l-iktar dawk li huma mbeda. Ta' dan ngħidu grazzi mulej, grazzi eċċellenza, aħna konna miegħek, ser inkunu miegħek flimkien ukoll mal-missjonarju ieħor mill-parroċċa tagħna, Patri Viktor Zammit li maqut magħna fl-ispirtu, ħankunu magħkom fit-talb u fil-għajnuna. Għalhekk illum nixtieq illi fisem il-parroċċa jiena niffirma dan il-patt ġemellaġġ fejn aħna ser nintrabtu bħala parroċċa li nweżnukom mhux biss bit-talb imma bil-għajnuna fi proġett li inti tixtieq, kemm it-tfal u kemm il-kbar. Ta' dan grazzi mulej. Grazzi o Ġesu tal-imħabba li l-poplu Malti u Awċi għandu għal-missjonijiet. Grazzi għall-eċċellenza tiegħu Mons Giovanni Ċafaj, isqof ġdid tal-missjoni fil-Peru. Issa rappreżentanti mill-għaqdi tal-parroċċa ser jagħmlu xi għotjiet ta' rigali. L-ewwel wieħed huwa fissem il-parroċċa, Eċċellenza, il-Papa Franġisku għandu qalbu ħafna l-missjonijiet u waraj. Xinġejt biex naħsbu x'rigal se nagħtuk. Ħanatuk brigal, salib pettorali, jiġifieri salib li jinbes il-Papa u l-isqof, eżatt kopja replika eżatt ta' dak tal-Papa biex kull fejn tmur inti ftakar fina, inti ir-raj li tira il-merħla. Jitiraw issa il-Kunsill Lokali u l-għaqdiet kollha flimkien ħalli jippreżentawlek eċċellenza li qal kull wieħed. Il-Kunsill Lokali ser jippreżentalek statwa sabiħa ta' San Ġagbu, protettur tad-djoċesi tiegħek, l-għaqdiet il-Kumitat tan-Nar, l-Għaqda tan-Nar, il-Banda Santa Marija, il-Grupp tal-Armar, il-Grupp tal-Knisja, kif ukoll il-każin tal-futbol. Sibna nagħtuk sepp pjaneti sbieħ xi ħaġa li tuża żgur. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna tfakkarni fikom, nitlob għalikom.
Nixtiequ tifkira żejra minn għandek, naf li ħattina rigal, però nitolbok tina l-Karlotta ħalli natu koħra. Biex tinżamm tifkira tal-ewwel qudiesa li inti ċċelebrajt propju fil-post fejn inti tammiet. Tajjeb, Eccellenza, naf li għandek rigal tippreżentanna lek nistennu biex tgħidilna kelma żgħira 10 sekondi u tagħtina r-rigal. Tajjeb, nixtieq nirringrazzja ħafna lilek Arċiprit minn qalbi mill-ġdid, mod speċjali wkoll lill-provinċjal Father Frankie li qed jispiċċa minn provinċjal propju f'dawn iż-żminijiet u l-provinċjal il-ġdid Father Gigi, Mel miż-Żebbuġ. Nirringrazzja wkoll lill-Onorevoli Mirjam Dalli li qiegħda magħna wkoll, nirringrazzjak u nirringrazzja ħafna lil kor ta' Żebbuġ li b'ħafna mħabba preparaw dan il-mument hekk sabiħ b'dan il-kant tant għażiż, mod speċjali l-ewwel waħda illi ġibtu mill-Peru sabiħa ħafna, Nirringrazzjakom minn qalbi. Prosit. U nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja lill-Omna Marija Santissima, Marija Assunta u lil kull wieħed u waħda minnkom liż-Żebbuġin kollha, lil morda illi forsi ma jistgħux ikunu magħna u lil emigranti li qegħdin fostna u dawk li ma jistgħux ikunu hawnhekk ukoll. Marija Santissima, il-Madonna l-Assunta tkompli tieħu ħsiebna u tidħol għalina quddiem bina Ġesu. Il-bambini berikkom u grazzi ta' kollox minn qalbi. Grazzi. L-Onorevoli Ministru Għal-Għawdex fil-jum tal-festa ma tistax tkun magħna li x'għandha impenji oħra, però insistiet li tkun magħna dal-għodu għaliex għandha xi ħaġa lina. Aħna bħala parroċċa dejjem bi proġett kbir, restawr estensiv tal-kampnari tal-Knisja, illi kalla jrid il-mulej tagħna l-grazzi nibdew il-bieraħ, inħallu fidejh biex itemm din l-opra tajba fis-sliem. Onorevoli, Justin? għandi envelop mali attenti nista' Żebbuġ. Il-Ministeru Għal-Għawdex qiegħed joffri l-ewwel 10,000 euro għal proġett tal-kampnari. Grazzi, Onorevoli Ministru Għal-Għawdex, grazzi, Onorevoli Anton Refalo, grazzi Marnol Sultana, grazzi Lericini, grazzi lil dawk li qegħdin jaħdmu fuq il-kampnari, grazzi lilkom poplu ta' Żebbuġ għall-qalb kbira tagħkom. Grazzi. Kienet xewqa tal-Arċiprit illi f'din l-okkażjoni tant sabiħa fil-preżenza wkoll tiegħek Monsis Off illi nħabbru l-kollaborazzjoni bejn il-Ministeru Għal-Għawdex u l-Parroċċa ta' Żebbuġ għal dan il-proġett tant importanti għal din il-lokalità. U llum tajna l-ewwel kontribuzzjoni biex ikunu jistgħu jibdew ix-xogħlijiet. Ir-rigal tal-eċċellenza tiegħu lill-parroċċa. Tajjeb, Aziz Arċiprit, nixtieq inħallilkom dan ir-rigal biex meta tħarsu lejh ma tieħdux qadam ma titolbu għalija. Issa ser nimxu wara Ġesu sagramentat lejn il-kappella tal-adorazzjoni li ser tiftaħ illum il-bibin tagħha, il-kappella Nazaret
fejn hemmhekk ser nagħti irdoss spiritwali lil din il-komunità. Nistedinkom oħorġu barra waqt li ħerġin ukoll isir fisem l-Isqof ċefaj preżentazzjoni tal-bukket fjuri lil Marija. Skużawni biss parti mill-programm. Iż-żar tagħna fejn huma ejja waqt kantaw. Ħajħorġu iż-żebbuġ kids ikantaw lek innu sabiħ eċċellenza. Arawhom kemm huma sbieħ it-tfal tagħna. Innu preparat apposta mill Father Jeffrey Attard u mill Maestro Franco Cefaj. Dawn huma iż-żar tagħna, iż-żebbuġ ta' għada. Is-saffa jinżlu flimkien ma' l-Isqof quddiem Santa Marija ħalli nofrula bukket sabiħ ward jalla ma tkunx l-aħħar festa din għal-Isqof li niċċelebraw fil-parroċċa tagħna. L-Isqof ċefaj joffri bukket fjuri lil Santa Marija Assunta Inkurunata patruna tagħna.
assunta ġewwa Żebbuġ Għawdex, għadna kemm xardarnilkom trasmissjoni diretta tal-konċelebrazzjoni solenni ta' Ratt il-Ħajr mill-eċċellenza tiegħu Mons Giovanni Cefaj, iben din il-parroċċa. Il-rodda ħajr lis-Sur Tonio Portuguese illi fuq inizjattiva personali tiegħu wassalnilkom din ix-xandira. Jiena Marlin Portelli għan-nom ta' CVC Media Communications u PBS insellmulkom. Fl-okkażjoni unika ta' żjara tal-Isqof Cefaj fil-parroċċa tagħna akkwistawhom minn fuq it-suntier. Eccellenza din hija l-irdo spiritwali li jiena xtaqt nofri lil din il-komunità. Naħseb li bħala raj spiritwali ma nistax nagħti li qal isbaħ minn dan fejn nistgħu niġu hawnhekk
inqimu u naduraw. Għalhekk qed nofri jiena personali din il-kappella anke tifkira tal-ġenituri tiegħi Karmnu u Enza Sultana. Jalla din il-komunità issib verament il-post fejn tistrieħ fil-mulej tqim u tadura. Kif għadek it-tejt eżattament, Aziz Arċuprit, il-parroċċa fejn hemm l-adorazzjoni hija parroċċa mbirka imħarsa u hija parroċċa f'mixja. Mixja ta' eqreb li timxi eqreb ma' Ġesu u qrib Ġesu u ma' Ġesu. U jien minn qalbi jekk nawguralkom lilkom kollha li tiġu tinvistaw il-Ġesu li ssibu ir-refuġju, issibu t-tama, issibu l-imħabba, is-serħ li qegħdin tfittxu fil-ħajja tagħkom. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox tal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Grazzi lil Nathaniel Tewma wkoll tad-disinn u l-affresk ta' din il-kappella u lil dawk kollha li f'dawn l-aħħar jiem ħadmu tant mill-qrib stajna nlesthom din id-dar ta' Nażaret.